Tara l-bidu tagħha, sistema ta' tenders li se twassal biex ir-Reġistru Pubbliku tal-Artijiet jirreġistra aktar artijiet f'sistema organizzata li ilu żmien jinħass il-bżonn tagħha. Mal-gazzetta kulħadd, il-Ministru tal-Infrastruttura Ian Burge stqar li wara snin ta' telqa, il-Gvern qiegħed fil-proċess li jirristruttura dan id-dipartiment biex ikun il-mutur ewlieni fil-proċess ta' reġistrazzjoni tal-proprjetà. Għaldaqstant, żied jgħid il-Ministru, fi żmien qrib, ser issir struttura ġdida kemm f'dak li jirrigwarda l-impjegati kif ukoll dak li jirrigwarda s-sistema ta' reġistrazzjoni. Kien hawn li spjega li d-Dipartiment qiegħed fil-proċess li jinħarġu tenders permezz tad-Dipartiment tal-Kuntratti sabiex jinxtara hardware modern u ssir sistema kompjuterizzata ġdida. Sistema li hija intenzjonata li tkun waħda li ma tużax karti u li t-tenders għandhom jinkludu wkoll ix-xogħol li għandu jsir sabiex ikun hemm it-traspożazzjoni u trasferiment tal-parcels u d-data li hemm fuq is-sistema preżenti għal fuq is-sistema l-ġdida. Huwa maħsub li dan il-proċess ikun lest fl-aħħar tas-sena 2021. Il-Ministru Burge spjega kif b'din is-sistema l-ġdida huwa maħsub li s-sistema reġistrazzjoni tiġi faċilitata u titħaffef u allura tagħmilha possibbli li tkun miftuħa għall-interità ta' Malta u Għawdex. Żied li għalkemm il-liġi dwar ir-reġistru tal-artijiet daħlet fis-seħħ fl-1981, wasal iż-żmien li l-Gvern jagħti l-importanza xierqa lill-irwol li qiegħed jaqdi dan id-dipartiment b'inizjattivi ġodda u dan sabiex verament joffri servizzi aktar faċli u b'anqas pejjeż ta' sistema ta' reġistrazzjoni ta' proprjetà bħalma hemm f'pajjiżi oħra Ewropej. Fis-sistema preżenti, f'Malta u Għawdex, hemm total ta' 60,727 parcel ta' proprjetà reġistrata u li komplessivament ikopru żona ta' iżjed minn 150 km².